In-numri huma impressjonanti, numri li sa ftit snin ilu kienu għadhom ħolma. Issa wasal iż-żmien li niffukaw iżjed fuq is-sostenibbiltà lejn turiżmu responsabbli. Dan il-messaġġ tal-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u r-Ristoranti fid-dawl tas-suċċessi miksuba fl-ewwel 3 xhur tas-sena f'dak li hu turiżmu. Numri li jindikaw kif fl-ewwel 3 xhur tas-sena kien hemm żieda ta' 18.8% fil-wasliet fil-Lukandi meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet biex hekk laħqu l-414,000 u żieda ta' 18.4% fin-numru tal-jieli li tqattaw f'dawn l-istabbilimenti li bekk laħqu iż-2,684,000. Bekk in-nefqa totali żdiedet b'14.4%. F'ħarsa lejn strateġija użata fl-Awstrija, il-President tal-MHRA Tony Zahra staqsa jekk f'pajjiżna wasal xi żmien li jekk kif ilħaqna numri li sa ftit snin ilu konna noħolmuhom, issa niffukaw li nżidu l-kwalità offruta biex pajjiżna jimmassimizza n-nefqa ta' kull turist f'kuljum. Irridu nibdew naħsbu illi dawk in-nies li jiġu hawn iħallu iktar billi kienu qed iħallu fil-passat. Jiġifieri jista' jkun li nġibu l-istess numru, però jħallulna iktar milli kienu qed iħallulna fil-passat. Dan anke biex ikunu evitati sitwazzjonijiet ta' over-tourism fejn numri kbar iżżejjed jistgħu jkunu saħansitra ta' detriment għal dan is-settur. Għaldaqstant l-MHRA issuġġeriet li jkun hemm studju tal-kapaċità ta' Malta bħala numru ta' turisti. Dan flimkien mat-tisħiħ ta' aġenziji responsabbli mit-tindif u l-ħarsa ta' spazji pubbliċi u tqassim ta' traffiku, ħidma ikbar biex il-wasliet turistiċi jitqasmu iżjed matul is-sena u f'żoni oħra tal-pajjiż u regolamentazzjoni u nfurzar ikbar dwar il-kwalità offruta f'Lukandi u stabbilimenti oħra kif ukoll f'ristoranti. Is-Sur Zahra temm jgħid li dawk responsabbli mill-ippjanar tat-turiżmu irridu joqogħdu attenti li t-turisti u persuni tal-post ma jkissrux dak li t-turisti ġew biex jaraw.